Jiena ninsab hawnhekk fir-raħal ġdid fil-qalba tal-Lajboristi biex niftehmu quddiem il-Gażin tal-Labor u ħanissaqsihom jekk Robert huwiex qiegħed fuq żaqhom nkunu nafu malajr. Mela qed jgħidu taf min qed jgħid, imma insomma. Illi Robert qiegħed fuq żaq in-nies. Inti fuq zaqqek qiegħed? Fuq zaqqi żgur mhijiex għax jien għalija. Nara. Anzi zaqqi kbira M'għandekx. bil-ġid li qed itini. Tajjeb, mela inti m'għandekx. Jiena tajjeb qiegħed. Robert qiegħed fuq zaqqek? Laqqa xej? Le, laqqa xej. Le? Dak fuq qalbi qiegħed. Jien m'għandi xejn s'issa. Imma dak għajjela. Qalbek. Fuq qalbi qiegħed. Robert. Engraved. Il-kulħadd għandi fuq zaqqin, Ħanżira bala, poġġejt il-kulħadd. kulħadd għamiltem. Nħobbu. Għaxara, fuq zaqqek jekk għandek xi tatu ta' Robert? Le. Xej. Inti għandek. Żgur? Għanara. Għanaru xifli. Til min għandek fuq zaqqek? Il-banak l komplement tal-familja tiegħu. Jien m'għandi xejn. Jien taf x'għandi fuq zaqqi. Il-delija. Fuq zaqqek? Ħarrisit il-nazzjonali. Nara, rajtan. Biex inserħu ras Robert, tajjeb, mux tal-li mux hija fuq zaqqu, imma fil-Kastijaw jgħamdu l-kulħadd fuq zaqqu, tajjeb, imma serraħ rasek m'intix hija fuq zaqqin nies, għax iċċekkjajthom kollha.